B'mod kollettiv, l-Unjoni Ewropea trid tisma' u tindirizza t-tħassib taċ-ċittadini tagħha li qed jintlaqtu minħabba l-isfidi internazzjonali kawża tal-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela fit-tmiem laqgħa tal-Kunsill Ewropew fi Brussell li saret fil-jiem tal-ħamis u tal-ġimgħa. Il-mexxejja Ewropej tkellmu fost l-oħrajn dwar l-inflazzjoni u l-prezzijiet tal-enerġija li qed jaffettwaw il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Imma l-isfida mbagħad xorta waħda tibqa' waħda komuni ta' kif se nipproteġu lill-popli tagħna mill-żieda fil-prezzijiet. U f'pajjiżna jkolli ngħid illi f'dak il-qasam ħadna ħsieb illi nipproteġu b'mod assolut il-poplu miż-żieda fil-prezzijiet. F'pajjiżi oħrajn sfortunatament kellna mexxejja madwar il-mejda illi ma kellhom ebda alternattiva ħlief li itellaw il-prezzijiet il fuq u l-fuq bis-saħħa. Il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq li Malta qablet l-Unjoni Ewropea tesplora kooperazzjoni ma' sħab internazzjonali oħra biex tilqa' għall-impatt taż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Dwar dan il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-Kummissjoni Ewropea se tippreżenta l-pjanijiet tagħha minħabba l-emerġenza fil-provvista tal-gass ix-xahar id-dieħel. Il-Prim Ministru qal li fuq l-aġenda kien hemm ukoll l-inflazzjoni li hija sfida komuni għal pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Matul din il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew, il-mexxejja Ewropej qablu li l-Ukrajna issir uffiċjalment pajjiż kandidat sabiex issir stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dejjem jekk tissodisfa l-kundizzjonijiet. Mal-Ukrajna ingħatat l-istat ta' kandidat ukoll il-Moldova wara li dawn iż-żewġ pajjiżi applikaw sabiex ikunu stat membru tal-Unjoni Ewropea wara l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Mill-banda l-oħra, il-mexxejja Ewropej qablu li l-Ġorġja tingħata l-istat malli tissodisfa ċerti kriterji elenkati mill-Kummissjoni Ewropea. Waqt laqgħa mal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent, il-Prim Ministru Roberta Bela saq li pajjiżna jappoġġja bi sħiħ l-aspirazzjonijiet politiċi Ewropej tal-pajjiżi tal-Balkani. Il-mexxejja Ewropej qablu l-Unjoni Ewropea tajn lill-Ukrajna. Hawnhekk il-Prim Ministru Roberta Bela saq li pajjiżna se jibqa' jagħmel il-parti tiegħu fil-kawża umanitarja. Dwar il-gwerra fl-Ukrajna irrimarka li s-sanzjonijiet huma għodda importanti u effettiva, iżda jridu jkunu sostenibbli u anke jindirizzaw l-impatt tagħhom. Tħaddidna wkoll anke f'dik il-parti tas-summit dwar sfida oħra li hija dik tal-nuqqas ta' sigurtà ta' provvista tal-ikel partikolarment fejn tolqot lill-Afrika. U hija xi ħaġa li tinkwetana sew għaliex il-fatt li inti għandek din il-pressjoni fuq pajjiżi illi saħansitra qabel ma bdiet il-gwerra diġà kellhom l-isfidi tagħhom imma mbagħad żid magħha din l-isfida l-ġdida fejn litteralment għandek sitwazzjoni li l-ikel minħabba dak illi qiegħed jiġri mhuwiex qed jasal f'ċertu pajjiżi ġewwa l-Afrika qed toħloq dan il-pressjonijiet ġodda li letteralment ifissru illi għandek popli kbar illi jistgħu jispiċċaw letteralment bil-ġuħ. Dan jista' jwassal għal żieda fl-immigrazzjoni irregolari. Il-mexxejja Ewropej tkellmu dwar il-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa wara il-proċess ta' konsultazzjoni maċ-ċittadini, issa l-Kunsill Ewropew irid jibda jaħdem biex iwettaq dawn il-proposti. Il-Prim Ministru Roberta Bela innota li l-pożizzjoni ta' Malta ili ma jfissirx li rid ikun hemm tibdil fit-trattat preżenti tal-Unjoni Ewropea. Il-mexxejja Ewropej tkellmu wkoll dwar il-pjattaforma ta' Ewropa f'sens wiesa' bil-Prim Ministru Malti jisħaq li din hija opportunità għal Malta biex tkompli issaħħaħ relazzjonijiet ma' sħab strateġiċi barra l-Unjoni Ewropea fosthom ir-Renju Unit. Waqt dan is-summit, Malta flimkien mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea appoġġjat lil Kroazja biex din issir parti miż-żona tal-Ewro mis-sena d-dieħla.